Merħba Sinjuri, din hawnhekk kollha mġburin biex intellaw il-polza tal-għażla għall-ewwel sena sekondarja għall-bniet. Ħanibdew bit-talba fin-nuqqas ta' Father Charles illum għandna il-Father Mark Ellul, u mbagħad nagħti ftit spjegazzjoni ta' kif wasalna sa dan il-livell. Father Mark. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-qari tal-lum jippreżenta qudiemna l-ewwel komunità tal-insara u san-nuqa jgħidilna li kienu l-koll jaqsmu l-affarijiet flimkien u ħadd ma kien jonqsu xejn. Hekk nitolbu li l-iskejjel tagħna jkunu dawn il-komunitajiet illi kulħadd ma jkun jonqsu xejn, illi tfal tagħna ikunu qegħdin jiġu malma b'tali mod illi jilħqu l-potenzjal kollu tagħhom. Missierna illi inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titin kif is-sema hekk hawn fl-ard, ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denjam. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Father Mark, mela nitlob ir-reġija tella l-ispjegazzjoni fuq l-iskrin. Mela f'Novembru ħarġu regolamenti għal kulħadd. F'Diċembru kien ilqajna l-applikazzjonijiet tal-ewwel kriterju u f'Jannar mbagħad ħriġna ċirkolari bl-update ta' kif intlew il-postijiet tal-ewwel kriterju hawnhekk nagħti breakdown ta' dawn il-postijiet. Mela kellna post minn applikanta li tgħix fid-djar tal-Knisja, post ieħor minn applikanta ta' impjegata fl-istess skola, 12 post minn tal-aħwa, 5 postijiet li applikaw u qegħdin irreġistrati fi skola tal-aħwa, però marru tajjeb fil-polza ta' parteċipazzjoni u ħajparteċipaw fil-polza tal-lum ukoll, u għandna applikanta illi applikat bil-kriterju tal-aħwa però qiegħda wkoll fi skola bla kontinwità allura ħadd tieħu sehem ukoll fil-polza tal-lum. Ġifier kollox hemm okkupati diġà 20 post. Għandna 18 l-applikazzjoni minn skola bla kontinwità fejn jidħlu il-bniet tal-lum dawn ġejjin mill-iskola ta' Teresa Nuzzo u għandna 4 applikanti li il-ġenituri tagħhom jaħdmu fi skola li ma jistgħux idaħħluhom magħhom, ġifier ġeneralment ikunu skejjel tas-subien. Allura ma jistgħux idaħħlu t-tifla magħhom. Għandna 5 settijiet ta' aħwa li huma tewmin, jista' jkunu aħwa tewmin bniet u jista' jkunu aħwa tewmin it-tifel ir-renkja tajjeb fil-polza tiegħu allura jista' jdaħħal l-oħtu f'din il-polza fil-reġistrazzjoni jekk jażel skola li għandha il-bniet ukoll. Għandna 32 applikazzjoni li marru tajjeb fil-ewwel polza li għamilna l-ġimgħa l-oħra fil-polza ta' parteċipazzjoni. Fil-bidu meta ħarġu r-regolamenti xandarnilkom li kellna 78 post. Minn dakinhar law kellna post li żdied li kien għal social case imma nqaleb f'mainstream, għandna 20 post okkupati minn tal-ewwel kriterju diġà, eligibbli li ħajjeħdu sehem illum fil-polza li ħantellaw dalwaqt hemm 55 u 5 postijiet li huma riservati kif spjegajt ħabba it-tewmin. Meta tgħoddhom kollha f'daqqa tiġi bit-total ta' -1. Dan għaliex l-applikanta li diġà qiegħda rreġistrata fil-skola ta' oħta u ġejja minn skola bla kontinwità meta tiġi biex tażel jew ħatażel li żżomm l-iskola li għandha lura tħalli post fuq il-mejda inkella ħatiħu minn fuq il-mejda u tirritorna lura l-iskola li diġà irreġistrat fiha allura hemmhekk niġu bilanċ ekwali. It-tfal li ħajjieħdu sehem fil-polza tal-lum kollha għandhom post f'xi skola tal-Knisja dawn issa nispjegahom fl-aħħar tal-polza għalhekk għalissa nibdew intellaw il-polza, l-appuntament tiegħi hija għall-aħħar tal-polza biex nispjegalkom l-andament x'jiġri wara l-polza tal-lum. Wara kull 12 li ntellaw nerġgħu naqraw l-ismijiet waħda waħda għall intom ukoll taċċertaw ruħkom fir-ranking tat-tifla tagħkom
u mbagħad fl-aħħar net nagħti spjegazzjoni ta' xi jmiss issa il-qudiem. Hekk qegħdin naraw il-polozz niżlin flurna. Nirringrazzja t-tim kemm tal-admissions tal-għajnuna kollha u x-xogħol bla mistrieħ kważi li għandna bħalissa għaddej u n-nies li dejjem jgħinuna meta jkollna bżonn kemm għall-polozz u kemm xogħol ieħor waqt l-admissions. Fuq l-iskrin qegħdin taraw kemm l-email address u kemm it-telephone number jekk għandkom bżonn diskutu xi ħaġa magħna waqt dwar dawn il-polozz. Hekk telat l-ewwel polza ħanibdew bl-ewwel numru għandna M4291 Kayli N Mikallef Kayli N M4291. M5192 Mikari Spiteri Mikari M5192. M1724 Tatjana Krasteva Tatjana M1724. M1869 Raquel Sultana Raquel M1869. M1943 Roxanne Grek Roxanne M1943. M5203 Katalea Debonorefalo Katalea M5203 għandha oħta qed tapplika fil-Kinder 1. M1594 Emily Kalleja Emily M1594. M4203 Eliza Tabone Eliza M4203. M5990 Mariella Nuoco Mariella M5990 għandha oħta qed tapplika fil-Form 1. M5343 Taja Harmer Gauci Taja M5343. M1654 Giulia Borgvella Giulia M1654 għandha oħta qed tapplika fil-Form 1. M1599 Gaia Staffrace Gaia M1599. Hekk tellajna l-ewwel 12 il-polza, issa ħanistiden Father Mark jerġa' jaqra l-ewwel 12 li tellajna. Number 1 Kayli N Mikallef M4291. Number 2 Mikari Spiteri M5192. Number 3 Tatjana Krasteva M1724. Number 4 Raquel Sultana M1869. Number 5 Roxanne Grek M1943. Number 6 Katalea Debonorefalo M5203. Number 7 Emily Kalleja M1594. Number 8 Eliza Tabone M4203. Number 9 Mariella Nuoco M5990. Number 10 Tatja Hammer Gauci M5343. Number 11 Giulia Borg Vella M1654. Number 12 Gaia Staffrace M1599. Komplu bil-polza, il-polza li jmiss hija M1829 Chanel Karabot Chanel M1829. M5732 Ilana Gallia Seguna Ilana M5732. M5897 Amy Grek Amy M5897 għandha oħta qed tapplika fil-Year 1. M4457 Emma K Attard Emma K M4457. M2143 Eliza N Zbirka Eliza N M2143.
M4724 Ember Rizzo, Rizzo Ember M4724. M1434 Laura Bugeja, Bugeja Laura M1434. M3119 Asia Montesi, Montesi Asia M3119. 1615 Emily Marie Vella, Vella Emily Marie M1615. M4071 Khadija Attard, Attard Khadija M4071. M1537 Katrina Fsadni, Fsadni Katrina M1537. M4079 Giulia Vella, Vella Giulia M4079. Ek tellajna 12 il-polza oħra, nerġaw ngħaddu biex naqraw daw l-aħħar 12 li tellajna. 13 Chanel Karabot M1829. 14 Ilana Gallia Seguna M5732. 15 Amy Grek M5897. 16 Emma K. Attard M4457. 17 Eliza N. Zbirka M2143. 18 Ember Rizzo M4724. 19 Laura Bugeja M1434. 20 Asia Montesi M3119. 21 Emily Marie Vella M1615. 22 Khadija Attard M4071. 23 Katrina Fsadni M1537. 24 Giulia Vella M4079. Polza. Il-numru li jmiss huwa M5603 Silvia Bova. Bova Silvia M5603 għandha oħta qed tapplika l-Form 1. M5145 Sabin Elafi Meli. Elafi Mary Sabin M5145 għandha oħta qed tapplika l-Form 1 u għandha huwa qed japplika l-Form 1. M3472 Emma Ċefaj. Ċefaj Emma M3472. M2227 Maja Skori. Skori Maja M2227. M1478 Chanel Malija. Malija Chanel M1478. M5904 Timea Veil Tonna. Veil Tonna Timea M5904. M1592 Nina Catania. Catania Nina M1592. M5670 Ilenia Bugeja. Bugeja Ilenia M5670. M1593 Nicole Marie Cilia. Cilia Nicole Marie M1593. M4602 Chanel Sant Agius. Sant Agius Chanel M4602 għandha oħta qed tapplika fil-Year 1. M5700 Luisa Abela. Abela Luisa M5700. M2145 Hope Rael Vella. Vella Hope Rael M2145. Ek tellajna 12 il-polza oħra u ngħaddu biex narġgħu naqraw daw l-aħħar 12. 25 Silvia Bova M5603. 26 Sabine Elafi Meli M5145. 27 Emma Ċefaj M3472. 28 Maja Skori M2227. 29 Chanel Malija M1478. 30 Timea Vale Tonna M5904. 31 Nina Catania M1592. 32
Ilenia Boġeja M5670 33, Nicole Mariccilia M1592 34, Chanel Sant Aġus M4602 35, Luisa Abela M5700 36, Hope Riel Vella M2145. Ħankomplu bil-polza. Il-numru li jmiss huwa M2030 Hailey Borg, Borg Hailey M2030. M5630 Rakela Vella, Vella Rakela M5630. M5475 Faith Zammit, Zammit Faith M5475 għandha huwa qed japplika għal Year 1. M3838 Lauren Mikallef, Mikallef Lauren M3838. M1456 Claire Marie Pisani, Pisani Claire Marie M1456. M4968 Chloe Caruana Stanier, Caruana Stanier Chloe M4968. M3062 Mirjana Galia Baldacchino, Galia Baldacchino Mirjana M3062. M3165 Maja Xiberras, Xiberras Maja M3165. M2064 N Kurmi, Kurmi N M2064. M1700 Jelenia Vassallo, Vassallo Jelenia M1700. M2177 Sophie Poulet, Poulet Sophie M2177. M2201 Emma Zammit, Zammit Emma M2201. Ek tellajna 12 il-polza oħra, nerġgħu ngħaddu biex naqraw daw l-aħħar 12. 37 Hailey Borg M2030 38, Rakela Vella M5630 39, Faith Zammit M5475 40, Lauren Mikallef M3838 41, Claire Marie Pisani M1456 42, Chloe Caruana Stanier M4968 43, Mariana Galia Baldacchino M3062 44, Maja Xiberras M3165 45, N Kurmi M2064 46, Ilenia Vassallo M1700 47, Sophie Poulet M2177 48, Emma Zammit M2201. Ħankomplu bil-polza n-numru li jmiss huwa M5739 Caitlin Mallija, Mallija Caitlin M5739. M3926 Diana Camilleri, Camilleri Diana M3926. M1748 Ilenia Sultana Lauria, Sultana Lauria Ilenia M1748. M5812 Shania Xiberras, Xiberras Shania M5812. M5994 Ira Sherry, Sherry Ira M5994. M1655 Eliza Borgvella, Borgvella Eliza M1655 għandha oħta qed tapplika fil-Form 1. M1617 Julia Karabot, Karabot Julia M1617. Dik kienet l-aħħar polza, ħanerġgħu naqraw l-aħħar grupp li tellajna. $49
Kejtli Mallija M5739 Diana Camilleri M3926 Ilenia Sultana Lauria M1748 Shania Xiberras M5812 Ira Sherry M5994 Eliza Borg Vella M1655 Julia Karabot M1617. Ek tellajna il-polozz kollha li kellna f'din il-polza. Mela, ħan nispjega issa se jiġri wara illum. Illum telaw il-ranking orders minnaw ftit jiem oħra għall-aħħar ta' din il-ġimgħa jew waqt il-weekend tirċievu email min-naħa tagħna fejn hemmhekk ħantukom il-vacancy skola tkun tistgħu tażlu dal-grupp li telgħu illum minn Our Lady Immaculate il-Ħamrun, mis-Sacred Heart, St. Monica Gżira u s-St. Albert dawk huma l-iskejjel li għandhom id-disponibilità ta' postijiet. Kulħadd jażel bir-rank order li telgħu illum waħda wara l-oħra. Ikolkom ħafna spjegazzjoni fl-email li ħadd irċievu, apparti li jkollkom il-disponibilità ta' kull skola u r-ranking li telgħu it-tifla illum, ikolkom ukoll biex tiċċekkjawna id-data li għandna hekk hijiex tajba. Nibatulkom it-telephone numbers li għandna u l-email address li għandna. Jekk hemm xi ħaġa minnhom li hija mhix korretta, mela ħadd twieġbuna billi twieġbu dik l-email. Jekk kienu kollox tajjeb ħadd twieġbu li kollox tajjeb, jekk hemm xi ħaġa ħażina ħadd twieġbu u tuna it-telephone number it-tajjeb jekk huwa ħażin id-data li għandna. Id-data li rċivejna fl-applikazzjonijiet meta applikajtu intom, sinjuri. Ġeneralment dakinhar tar-reġistrazzjoni aħna nikkontattjaw illum, ġifieri f'din l-email ħadd irċievu ħan nistaqsukom jekk minflok inċemplu l-om l-ewwel tixtiequnix inċemplu l-telephone number ieħor milli tkunu provdejtunna intom. Tridu twiġbuna għal dik l-email. Twiġbux għall-email qabel nibatulkom, sinjuri, ġifieri tibdewx tibbatunna it-telephone numbers u l-emails tagħkom minn issa. Stennew li aħna nibatulkom din l-email qabel twiġbuna. F'din l-email ikolkom ukoll il-link għal meeting li ħalsir għal ġenituri il-ħamis 27 ta' April ikun fl-4 ta' wara nofsinhar u jkun meeting online billi titħlu fil-link li ħanibatulkom fl-email. L-għada il-ġimgħa 28 ta' April nibdew fid-9:30 ikolkom link simili ta' llum titħlu fil-paġna ta' Knisja.mt u hemmhekk issibu l-istampa u l-link biex intom tkunu tistgħu issegwuna live waqt ir-reġistrazzjoni. Aktar dettalji u informazzjoni jingħataw waqt il-meeting li ħajkonna online għal-ġenituri il-ħamis 27 ta' April. Infakru il-dawk il-ġenituri li għadhom ma batux id-dokumenti kollha, speċjalment jekk għandkom tibatu id-dikjerazzjoni dwar il-programm edukattiv biex tibdew tibatuhomna jekk jogħġobkom u batuhom mhux bħala attachment ma' email għax dik ikonna nerġgħu nibatuhilkom lura, però tużaw il-link li hemm kemm fir-regolamenti u kif ukoll irċevejtuh mal-email meta applikajtu il-link tal-missing documents. Niġbed ftit l-attenzjoni fejn u mawtilajn il-polos smajtuni insemmi xi applikanti li kellhom kienu qed japplikaw għal ħutom oħra. Mela kellna tewmin li ħadu sem it-tnejn li huma fil-polza tal-lum għax it-tnejn marru tajjeb waqt il-polza ta' partiċipazzjoni. F'dawn il-każ it-tewmija li ġiet iżjed il-qudiem fir-ranking ħajkollhom it-tnejn l-istess ranking, l-iżjed rank għoli f'din il-polza. Kenna tewmin illi fil-polza ta' partiċipazzjoni marret waħda tajba, għalhekk riservajna l-post għat-tewmija l-oħra. Fil-lista li ħantellaw tal-parteċipanti li ħajjeħdu sehem fir-reġistrazzjoni ħataraw it-tewmin bl-istess rank order number, ġifieri meta jiġu biex jagħmlu l-għażla tagħhom waqt ir-reġistrazzjoni l-ġenituri tat-tewmin ħajażlu għat-tnejn li huma. Ovvjament iridu jsibu skola jew jażlu skola li għandha żewġ postijiet. Ma nistax nofri żewġ postijiet jekk fl-iskola li jsibu bir-ranking tagħhom ikun hemm post wieħed biss.
Kenna wkoll aħwa illi qegħdin japplikaw għal aħwa f'livelli oħrajn fil-Year 1, fil-Kinder 2, etc. Mela meta ħajjiġu biex jażlu għall-applikanta fil-Form 1, jekk l-iskola li jażlu ikollha l-ftuħ u d-disponibilità ta' postijiet fil-livell tal-aħwa l-oħra, hemmhekk jistgħu jidħlu fl-istess skola. Jekk jażlu skola li tiftaħ f'dal-każ kollha jiftħu fil-livelli iżgħar, però mhux kulħadd jiftaħ fil-Kinder 1. Hemm min jiftaħ fil-Year 1, hemm min jiftaħ fil-Kinder 2, hemm min jiftaħ fil-Kinder 1. Ġifieri skont il-livell tal-ftuħ tagħhom jistgħu jidħlu l-aħwa l-oħrajn. Kif spjegajt, nagħti ħafna iżjed informazzjoni dwar eżatt kif ħassir ir-reġistrazzjoni waqt il-meeting li ħajkolkom online fis-27 ta' April, hemmhekk ikun hemm ukoll il-kapijiet tal-iskejjel fejn jagħtukom iktar informazzjoni anke skola u intom tkunu tistgħu issaqsu id-domandi tagħkom mill-iskejjel. Nagħlaq billi nibda r-ringrazzjamenti tiegħi, nirringrazzja t-tim tal-admissions, hawnhekk fuq il-lemin tiegħi kelli Nissana Liżvella li kienet qiegħda twaħħal il-polots waħda wara l-oħra, tkun qiegħda twieġibkom l-emails u twieġeb it-telefonati non-stop l-uffiċċju. Għandna fuq l-urna kien qed itella id-dawar l-urna għandna l-Sur Damien Abela u fuq it-telefon kien hemm is-Sinjura Diane Merċieqa li bis-saħħa tagħhom il-proċess jista' jimxi u naslu għad-deadlines li għandna bħalissa wkoll. Nirringrazzja wkoll il-Sur Gejtu Farrugia li kien qed jiftaħ il-polots waħda u s-Sinjura Amelia Kalleja li kienet qed iddaħħal ir-riżultati iżjed l-isfel fil-panel tagħna hawnhekk li dejjem insibuhom għal kull għajnuna li konna bżonn waqt il-polots u waqt l-admissions. Nirringrazzja l-Father Mark Ellul li fl-assenza ta' Father Charles dejjem jiġi u jtina l-għajnuna tiegħu wkoll, lin-Nutar Robert Aquilina li jivverifika polza. Nirringrazzja wkoll il-staff tal-WeMedia li għal sen oħra reġgħu akkomodawna fl-istudios tagħhom. Nirringrazzja wkoll staff mill-Kurja tal-Arċisqof u staff mis-Segretarjat illi jgħinuna f'dak kollu li konna bżonn matul il-proċessu is-sena kollha. Nirringrazzjawkom Sinjuri, nfakkarkom li l-meeting tagħna huwa fl-email u l-Parents Meeting li ħajsir fis-27 ta' April. Grazzi.